Kienu jiem li wrew kif żewġ pajjiżi żgħar, il-Kosovo u Malta, għandhom potenzjal enormi meta jaħdmu flimkien. Kliem il-President tal-Kosovo Atifete Jajaga waqt konferenza li temmet iż-żjara tagħha f'pajjiżna. Jajaga esprimit sens ta' gratitudni lejn Malta, pajjiż strateġiku li relazzjoni miegħu se twassal biex il-Kosovo jqarreb iżjed lejn il-familja Ewropea. Hawn il-President tal-Kosovo rrimarkat is-setturi li ġew identifikati bħala loqsma li fihom iż-żewġ pajjiżi se jaħdmu flimkien: it-turiżmu, l-ekonomija, l-kummerċ, is-sigurtà u iżjed libertà ta' moviment bejn iż-żewġ popolazzjonijiet. Iddeskrivit iż-żjara bħala l-ewwel pass lejn iżjed ftehim fil-futur. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca qalet li mill-bidu nett Malta kienet fost l-ewwel pajjiżi li rikonoxxiet l-indipendenza tal-Kosovo. Malta se tibqa' kommessa u tkun parti mill-ħolma tal-Kosovo, dik li jintegra fil-familja Ewropea. Hawn semmit il-ftehim tal-assoċjazzjoni bejn il-Kosovo u l-Unjoni Ewropea, turija li l-Kosovo għamel żviluppi kbar. Irrimarkat li l-komunità internazzjonali għandha tinvolvi iżjed ruħha fil-kwistjoni tal-Kosovo, partikolarment fl-aspett soċjali. Madwar 20,000 mara għadhom qed isofru minn problemi psikoloġiċi wara abbużi sesswali tul il-gwerra.